Il-Knisja Kattolika ċelebrat l-akbar festa tagħha dik tal-Għid il-Kbir, festa li tfakkar il-qawmien mill-imwiet ta' Sidna Ġesu Kristu. Dan il-jum dejjem ikun assoċjat mal-purċissjonijiet ta' Kristu irxoxt madwar il-Gżier Maltin li jiġbdu l-eluf. Iżda din is-sena dawn il-purċissjonijiet ma sarux fuq parir tal-awtoritajiet tas-saħħa minħabba l-pandemija tal-COVID-19 biex bekk il-Maltin kellhom jiċċelebraw dan iż-żmien qaddis fid-djarhom. Filgħodu saret il-qudiesa ta' ħadd-il-Għid fil-Kappella tal-Kurja fil-Florjana mmexxija minn Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna, ċelebrazzjoni li fiha spjega kif l-Għid hija l-festa tal-ħelsien tagħna bħala individwi fejn il-bniedem jitnaddaf it-tranzizzjoni mill-jasar għal ħelsien u l-pass lejn it-tiġdid. Monsinjur Scicluna qal li din hija l-istedina li qed jagħmlilna Ġesu llum biex fiċ-ċirkustanzi attwali li tinsab fihom id-dinja nitrejqu bil-kliem li wassal il-Kristu rebbieħ. Jalla b'dawn iċ-ċirkostanzi attwali aħna nilqgħu l-istedina tal-mulej li nwarbu kull ħmira qadima u li nitrejqu bil-ħobs bl-ħmira tas-safa u tas-sewwa. Matul din iċ-ċelebrazzjoni l-Arċisqof wassal messaġġ speċjali lil professjonisti kollha fl-isptarijiet. Nitolbu għal dawk li qegħdin jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Mod speċjali f'dawn il-momenti u dawk kollha li qegħdin jikkuraw il-morda bil-COVID-19. Nitolbu għal morda kollha u għal familji kollha tagħhom biex intmu lej tkun is-saħħa, il-qawwa u l-faraġġ tagħna. Nitolbu. U f'nofsinhar il-Papa Franġisku wassal il-barka Urbi et Orbi mill-Vatikan wara l-qudiesa fil-Bażilika ta' San Pietru. Il mio pensiero quest'oggi va soprattutto a quanti sono stati colpiti direttamente dal coronavirus, ai malati, a coloro che sono morti e ai familiari che piangono per la scomparsa dei loro cari, ai quali a volte non sono riusciti a dare neanche l'estremo saluto. Il-Papa Franġisku fost l-oħrajn talab għad-dinja kollha u talab ukoll għal dawk vulnerabbli u dawk kollha li qed ibatu s-solitudni. Il-marda tal-coronavirus bidlet kompletament il-mod kif il-mexxejja tal-knejjes madwar id-dinja iwasslu l-messaġġi tagħhom tal-Għid. Fir-Renju Unit l-Arċisqof ta' Canterbury indirizza l-fidili biċ-ċelebrazzjoni mxandra mill-kċina tiegħu fil-waqt li fil-Filippini kien hemm kappillan li waħħar ritratti tal-parruċċjani tiegħu mal-bankijiet tal-Knisja biex iħoss il-kongregazzjoni viċin tiegħu. Fazz Trump seħħ fil-Belarus fejn il-gvern injora l-appelli tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa u n-nies xorta tħallew imorru l-Knisja għaċ-ċelebrazzjoni tal-Għid. Intant il-ħadd filgħaxija fil-Katedral ta' Milan ittella kunċert uniku mit-tenur Andrea Bocelli bħala regal il-poplu Taljan f'jum l-Għid f'turija ta' sosten f'dan iż-żmien tant diffiċli.